Design student temmew b'suċċess kors ta' Care Assistants riżultat ieħor tal-viżjoni tal-Amministrazzjoni ta' Residenza San Vincenz de Paul li jinħoloq ċentru ta' taħriġ ġewwa r-residenza stess. Waqt ċerimonja li saret it-tlieta wara nofsinhar l-istudenti ngħataw iċ-ċertifikati tal-li wettqu b'suċċess dan il-kors. Rudolf Cini, wieħed mill-allima ta' dan il-kors, spjega kif importanti li wieħed jifhem li f'dan il-każ qed jitratta nies li jiddependu mill-għajnuna tal-carers. U żied jgħid li ma kinux żminijiet faċli għall-istudenti dan li x'kien hemm min ġie lura fuq il-bank tal-iskola wara ħafna snin. Il-kap eżekuttiv tar-residenza komplit tispjega dwar dan. Dawk il-carers li ħajjaħdmu man nies vulnerabbli għandhom ikollhom il-kapaċitajiet, il-ħila u l-formazzjoni tajba biex jissiguraw li l-anzjani fl-aħħar snin ta' ħajjithom ikollhom dik il-ħajja bożza u b'dinjità. Għalhekk importanti li b'dan il-kors li huwa tal-livell għoli akkreditat mill-Università qed nassiguraw li t-taħriġ li qed nagħtu lil dawn il-ħaddiema se jkun wieħed tal-livell adekwat. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana fejn spjegat fejn kull wieħed u waħda li temmew b'suċċess dan il-kors għandhom impenn, dmir u responsabbiltà li jagħtu kura lil persuni vulnerabbli. Caruana ħabbret ukoll li ser tressaq abbozz ta' liġi li jwassal sabiex il-vokazzjoni tal-care workers tkun reġistrata b'lan li tingħata importanza lil min jagħmel korsijiet ta' dan it-tip. Spjegat ukoll kif bħalissa nfetħu l-applikazzjonijiet sabiex dan il-kors ikun jista' jsir fuq bażi part-time anke f'Għawdex.